Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Aktar minn 600 first-time buyer li xtraw il-proprjetà tagħhom is-sena li għaddiet u li għalija ħadu self mill-bank applikaw biex jibbenefikaw mill-lotja tal-gvern tal-1,000 euro fis-sena fuq medda ta' 10 snin. Din kienet l-ewwel ġimgħa minn mindu l-awtorità ta' djar fetħet l-applikazzjonijiet tagħha biex tgħin żgħażagħ jixtru l-ewwel dar tagħhom. Din il-miżura li qiegħda titwettaq f'inqas minn sena mitħabbira tagħha waqt il-kampanja elettorali tħabbret mill-Prim Ministru Robert Abela aktar kmieni dan ix-xahar. Huwa spjega li l-gvern qed jaħdem biex kulħadd ikollu saqaf fuq rasu bil-prinċipju jkun li f'dan il-pajjiż kulħadd ikun jista' jwettaq l-aspirazzjonijiet u l-ħolm tiegħu biex jasal fejn jixtieq. Huwa stmat li fl-ewwel sena ta' din l-iskema se jgawdu ma' 3,000 first-time buyer. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa spjega li lan wara din lotja huwa wieħed ċar li jgħin liż-żgħażagħ biex il-ħolma tagħhom li jkollhom l-ewwel dar ma tkunx piss iżda realtà sabiħa. Huwa żied jgħid li l-konkurrenza għal din il-miżura kienet tajba ħafna. Sa dal-għodu stess kienna l-fuq minn 600 applikazzjoni li ġifiri turik li l-iskema sejra tajba ħafna, anka minħabba l-fat li nafu diġa kemm hemm eligibli, nis li huma eligibli. L-applikazzjonijiet għal min xtara fis-sena 2022 jibqgħu miftuħin sal-aħħar ta' Mejju ta' din is-sena, b'lew il-pagament jirċivuh f'Ġunju ta' din is-sena. Is-Sur Zerafa żied jgħid li f'każ ta' kuntratti li saru fl-2023, applikanti għandhom jissottomettu l-applikazzjoni sa' Marzu tal-2024, bl-ewwel pagament jinħareġ f'Ġunju tal-2024. Huwa rrikonoxxa li l-ewwel 10 snin ikunu l-aktar diffiċli għal first-time buyers billi jkun hemm spejjeż oħra li jmorru lil hinn mill-prezz tal-proprjetà immobbli nnifisha u għaldaqstant il-gvern ħass li kellu jintervjeni biex jgħinhom fl-ewwel pagamenti. Huwa spjega wkoll li din lotja mhux se tkun soġġetta għal test tal-mezzi u l-Awtorità ta' Djar se tkun qed toħroġ il-pagamenti annwali fix-xahar ta' Ġunju permezz ta' transfer bankarju direttament fil-kont tal-applikant jekk huwa benefiċjarju waħdu jew fil-kont konġunt fil-każ li l-applikanti jkunu koppja. Matthew Zerafa spjega li din l-iskema se tkun qed tingħaqad mal-ħafna li l-gvern daħħal matul is-snin maħsuba għal dan il-għan. Uħud huma maħsuba għal ħafna bħat tneħħija tat-taxxa tal-boll għal first-time buyers u oħrajn huma maħsuba għal dawk f'ċirkostanzi partikolari bħall-iskemi Equity Sharing u New Hope kollha ban qawwi ta' ġustizzja soċjali. Feedback li kellna ġifieri kollok anka żgħażagħ li ħadu l-għajnuna dik magħrufa bħala ta' 10%, ġifieri biex inti taċċessa l-proprjetà. Nofru l-għajnuna ta' 10% depożitu upfront biex kun tista' tixtri. Malli xtrajt qed nofru din l-għajnuna wkoll. Ġifieri din hija parti minn kollana minn ekosistema sħiħa ta' skemi li mhijiex esklusiva imma tikkumplementa l-iskemi l-oħrajn kollha. L-applikazzjonijiet jistgħu jiġu aċċessati mis-sit housingauthority.gov.mt.